Kollox qed jindika li d-direttur artistiku tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu Lionel Ġerada għandu konflitt ta' interess. Rapporti pubblikat mis-sit online The Shift News vela li l-ex Head of Events tal-MTA taħt l-ex Ministru Konrad Mizzi jinsab involut f'kumpanija privata relatata mal-organizzazzjoni ta' avvenimenti tal-ispettaklu. Ftit ta' xhur ilu, Ministru Clayton Bartolo wiegħed li kien sejħu passi fil-konfront ta' Ġerada wara l-inqabad li flimkien ma' impjegati oħra kien ibbukja mingħajr permess kmamar lussużi f'lukanda l-ġimagħtejn tal-Festi tal-Milied tal-2021 biflus l-awtorità. ċoħe, mit-taxxi tal-poplu. Madankollu sorsi li tkellmu ma' Net News spjegaw li Ġerada xorta waħda baqa' jitqies bħala l-faktotum tal-avvenimenti tal-MTA, tantu hekk illi minn Head of Events huwa tmexxa l-pożizzjoni ta' direttur artistiku. Sit The Shift News spjega li fil-kien ma' Ġerada f'din il-kumpanija ukoll l-Events Executive tal-MTA Toja Zammit dan b'konflitt ċar ta' interess. Net News staqsa lill-Ministru Clayton Bartolo dwar dan kollu bil-Ministru ma jiċħaġġ u jfarfara fuq l-MTA. Jiena nħalli fidejn it-tmexxija tal-MTA illi għandi fiduċja sħiħa fihom sabiex jaraw huma l-affarijiet tagħhom. Hemm proċeduri fl-MTA illi jiena ma nidħolx fihom għaliex l-MTA għandha l-proċeduri tagħha illi timxi magħhom. Ta' min wieħed jinnota li wara li Ġerada kien tneħħa minn Head of Events ħadd ma tqiegħed f'din il-pożizzjoni tantu hekk li lanqas biss huwa mniżżel fis-sit uffiċjali tal-Awtorità. Iżda, skont il-Ministru s-sostitut ta' Ġerada ilu illi laħaq. Il-persuna li kienet jirreferi għalija għal-Ministru huwa Kieran Bruno li f'Diċembru nħatar Brand Partnerships Director li fost affarijiet oħra taqa' taħtu r-responsabilità tad-Dipartiment tal-Events illi fih jopera id-Direttur Artistiku Lionel Ġerada. Tant, fuq suġġett separat Net News staqsa lill-Ministru għat-Turiżmu dwar is-sitwazzjoni brabta mal-linja tal-Ajru Nazzjonali l-Air Malta fejn l-ewwel farfara fuq il-Ministru Clyde Caruana u sussekwentament ma ċaħaġġ il-possibilità tal-linja tal-Ajru Nazzjonali ġdida. Eskludi li jkun hemm kejjemtu. Bħalissa hemm diversi diskussjonijiet li huma għaddejjin u ovvjament wieħed ikun irid jara fiex jaslu dawk id-diskussjonijiet. Bid-dubji u l-misteri ikomplu jifnu kemm lill-familja tal-impjegati tal-Air Malta kif ukoll lis-settur turistiku.